Onorevoli Ministri, Farrugia Falzon, Dr. Simon Busuttil, Eccellenza, Monsignor Arċisqof, Eccellenzas of Emeritus, Right il-President Emeritus Dr. Robela, sa biex qed naraħ, Leonid, eżis bibtijaj. Nistqar ma'kom li naħseb tul dal-aħħar snin isu ċirka ta' 15 sena, forsi missjajta darbtejn dill-okkażjoni. Leonid għalinna jekk il-sena fija 365, illum l-aqwa ġurnata tas-sena għal-familja tal-Caritas. Forsi ma nagħmilx parti mill-familja tal-Caritas minn ġewwa, imma jiena supporter tal-Caritas minn barra. U għalija wkoll din hija ġurnata mill-aqwa fis-sena għalija. U l-Caritas jien supporter daqshekk kbir tagħha għal numru ta' raġunijiet. L-ewwel nett għal dan it-tim passjonat, iddedikat, immexxi mill-Leonid u Anthony tal-ġid u ta' kemm il-ħajja salvajtu mhux biss il-ħajja tal-individwi imma wkoll il-ħajja tal-familji ta' dawn l-individwi, imma wkoll tagħna wkoll bħala membri tas-soċjetà. Dik hija l-ewwel ammirazzjoni kbira li għandi lejn il-Caritas. Għax tassew it-tim dat-tim jirrifletti dak li Caritas stands for. Tħobb l-imħabba. Grazzi minn qalbi ta' dal-ġid kbir li qed tagħmlu lis-soċjetà Maltija lil tant familji Maltin u Għawċin. Mbagħad ukoll supporter kbira tal-Caritas għax ix-xogħol dal-investiment li qed twettqu b'risq individwu u familji imma l-komunitajiet tagħna huwa investiment għalina l-koll. Mhix biss għall-individwu u l-familji, imma lina l-koll. Kull ħajja li ssalvaw, kull ħajja li tagħtu troddu lura lill-familja, lill-komunità. Hija mhux biss ħajja mirbuħa, imma huwa eżempju ħaj ta' xi tfisser meta tħalli l-imħabba taħdem fik. U allura għal din ukoll, għal din raġuni wkoll jien supporter kbira tal-Caritas. Rrid nagħti ħajr ukoll lill-ġenituri u l-familji ta' dawk il-gradwati tal-lum u ta' qabilhom li baqgħu jissapportjaw bħal dik l-om li fetħet qalba magħna, fetħet qalba b'mod pubbliku tat-turbulanza li ju l-familja tagħha għaddew minnha. Imma wkoll tal-imħabba kbira bla qis ta' li baqgħet issostni lil-bina u baqgħet tagħti l-appoġġ u s-support. U allura irrid nagħtikom ħajr minn qalbi, eżiż ġenituri, eżiż membri tal-familja ta' dawn il-gradwati tal-lum u ta' dawk ta' qabilhom. Jekk joġobkom, ibqgħu issapportjaw lil uliedkom. Leonid qal meta il-persuni jersqu lejn il-bib tal-Caritas dawn ikun l-ewwel pass. Jiena nqis li mbagħad jiġi t-tieni pass il-programm. Ma mbagħad ikun hemm iktar passi li rridu nkomplu nsostnu. Għaliex wara l-programm dawk il-ħiliet li jkunu nkisbu biex il-persuna issir reżiljenti għaliex l-isfidi fil-ħajja mhux se jifqu qatt. Hemmhekk allura is-sapport tal-familja rrid jibqa' dej u llum tassew ħadd gost nisimak Leonid tgħid li issa anke l-aftercare se tkomplu ssostnuh u tkabruh. U rrid ngħid jien fisem il-Maltin u l-Għawċin ukoll grazzi tas-sapport li qed ikun hemm iktar finanzjarju min-naħa tal-Gvern biex din ir-realtà ta' servizzi ta' aftercare ikomplu jissaħħu. Bħal Monsignor Arċisqof jiena wkoll impressjonajt ruħi dik il-persuna li semmiet li fil-ħabs kienet qisha fit-triq u fakritni f'dak li ġieli smajt minn nies li esperjenzaw, nies li kienu fi programmi u anke esperjenzaw il-proċess tar-Rijabilitazzjoni. U hawnhekk nagħmel appell lill-awtoritajiet tagħna għaliex minkejja rridu nirrikonoxxu
il-bidliet pożittivi li saru fil-liġijiet u l-policies matul is-snin, ma rridu nibqgħu on the alert, on our toes, kif jgħidu l-Ingliżi, biex inkomplu nibdlu fejn hemm bżonn. U fost l-affarijiet li għandna bżonn urġenti li nibdlu, għax fakritni propju dik it-tfajla li tkellmet, hija li meta persuna tkun lestiet il-programm imma mbagħad tkun misset mal-ġustizzja u jkun fadlilha każijiet oħrajn. Wara li tkun irrijabilitat ruħha u minnhom saħansitra jkunu reġgħu marru lura mal-familja fis-soċjetà qed juruna li huma rġiel u nisa tal-familja għax ikollhom każijiet pendenti u minnhom jerġgħu jispiċċaw il-ħabs. U allura nixtieq li l-awtoritajiet tagħna naqbdu ħana kif jgħidu wkoll bl-Ingliż, l-Ingliżi ma ngħidha naqbdu l-barri minn qrunu u nagħmlu t-tibdiliet li hemm bżonn. Ħalli nkunu nistgħu nissapportjaw lil dawn in-nies li jkunu żelqu immarfu li jerġgħu jqumu fuq saqajhom bl-għajnuna tal-Caritas, bl-għajnuna tal-familji tagħhom, bl-għajnuna tas-sapport, ħalli dak l-investiment lil Caritas, il-familji tagħhom u s-soċjetà tagħna ġenerali nkunu għamilna, nkunu nistgħu nkomplu nsoħsnuh u nsaħħuh u mhux nerġgħu il-persuna tmur lura. Xi ħaġa oħra li xtaqt nieħu l-opportunità llum li niġbed l-attenzjoni dwar għaliex mhux darba u tnejn ġibduli l-attenzjoni. Persuni li jkunu għaddejjin minn dan il-vjaġġ ikunu qegħdin jaħsbu wkoll fit-tmiem ta' dal-vjaġġ u x'se jiġri wara. Ħafna minn daw il-persuni li anke jkollhom l-ulied meta joħorġu mill-programm ma jkollhomx akkomodazzjoni soċjali fejn ikunu jistgħu jmorru, ma jkollhomx laqqas il-mezzi finanzjarji biex ifendu għal rashom. U allura nixtieq jien fis-simhom nitlob lill-awtoritajiet tagħna biex nagħtuhom l-attenzjoni ħalli anke f'dan il-każ inkomplu nsostnuhom ħalli l-investiment tal-Caritas, tal-familja tagħhom, tas-soċjetà ġenerali ma jmurx fix-xejn, imma nagħnuhom ħalli jkunu jistgħu jibdew jagħmlu l-passi l quddiem fit-triq li hemm bżonn. Fl-aħħar nett, irrid nawgura lil kull wieħed waħda minnkom li se tiggradwaw illum. Nawguralkom li tibqgħu tożżu din l-esperjenza. Din l-esperjenza li fl-aħħar mill-aħħar mhijiex esperjenza ħafifa, imma hija esperjenza sabiħa minkejja kollox. Hija esperjenza li tatkom ħafna ħiliet, tatkom ħafna valuri, tatkom ħafna reżiljenza. Għandkom kull opportunità la tkunu hemm barra fil-familji tagħkom, fil-komunitajiet fejn tgħixu u fis-soċjetà tagħna li tkunu ta' eżempju għal ħaddieħor. U nitlobkom f'isem il-Maltin u l-Awċin, f'isem il-familji tagħna, kunu ta' eżempju għalina għat-tfal tagħna. Nirringrazzjakom u nawguralkom minn qalbi u rrid ngħidilkom kemm jien kburija bikom.